Fil-jum dinji kontra l-kanċer, il-Ministeru tas-Saħħa qal li l-Gvern għandu viżjoni ċara ta' kif il-poplu għandu jilqal din il-marda li qal timxi skont il-pjan tal-Kunsill Ewropew. Fi stqarrija l-Ministeru tas-Saħħa qal li l-istrateġija tal-Gvern tikkonsisti fuq il-prevenzjoni, id-dijanjosi u trattament. Dwar il-prevenzjoni, il-Ministeru tas-Saħħa qal li apparti l-estensjoni ta' servizzi mediċini fil-kura primarja qed jiġu provduti iktar opportunitajiet biex in-nies ikollhom kuntatt mat-tabib tal-familja fejn jista' jordnalhom it-testijiet meħtieġa fosthom dawk tad-demm u tal-ippurgar. Intqal li l-Gvern se jkompli jinvesti fost oħrajn fit-tilqim kontra l-HPV fiż-żgħażagħ biex jiġi eradikat il-kanċer fl-għonq tal-utru. Fuq id-dijanjosi il-Ministeru tas-Saħħa qal li se jkompli tejjeb it-tagħmir li hu rifless f'investiment fosthom f'MRI, CT scan u ultrasound fl-Isptar Mater Dei, l-Isptar Ġenerali Tawdex u Residenza San Vincenz de Paul. Apparti li l-screening għal kanċer tal-musrana u tas-sider se jkunu eliġibbli għalih iktar in-nies, se jiġi introdott l-screening għat-tumuri fil-pulmun, il-prostata u l-frixa. Dwar it-trattament, il-Ministeru tas-Saħħa qal li l-Gvern għadu kif investa f'apparat MR-Linac sofistikat u uniku fir-reġjun u se jkun qed jinvesti f'tagħmir ieħor tar-radjoterapija. Ġie spjegat li l-Gvern investa wkoll f'tagħmir għal kirurġija robotika u qed jinvesti f'ċentru tal-prodotti tad-demm u tessuti. Intqal li l-inklużjoni ta' mediċini ġodda onkoloġiċi fil-formularju tal-Gvern qed isir b'mod regolari. Il-Ministru Joe Etienne Bela wera ruħu konvint li bil-viżjoni u l-budget b'saħħtu li għandu l-Gvern se tkompli ssir differenza fl-aspetti ta' prevenzjoni, dijanjosi u kura. Qal li huwa kruċjali li jissok tal-investiment mhux biss fit-tagħmir imma anke fit-taħriġ tal-professjonisti.